Raġel ta' 27 sena li jismu ma jistax jixxandar fuq ordni tal-qorti wieġeb mhux ħati u baqa' jinżamm arrestat meta tressaq il-qorti akkużat li pparteċipa f'attivitajiet sesswali moħħtu u li kkorrompija. Fil-qorti l-prosekuzzjoni spjegat li kien hemm rapport min-naħa tas-Servizzi għall-Protezzjoni tat-Tfal fejn l-allegat vittma għamlet dikjarazzjoni rigward abbuż li seħħ meta hi kienet għadha toqgħod fid-dar tal-ġenituri mal-imputat. L-avukat tad-difiża Ishmael Psaila talab għall-ħelsien mill-arrest, iżda din it-talba kienet oġġezzjonata mill-Prosekuzzjoni u spjegat li meta ġiet mitkellma mill-pulizija, il-minuri wrid biża' għaliex allegatament bagħtiet is-swat apparti l-abbuż in kwistjoni. Jeffrey Varghese li għandu 30 sena wieġeb mhux ħati u baqa' jinżamm arrestat. Dan wara li ttella l-qorti Mixli li jagħmel atti ta' natura sesswali fil-konfront ta' mara u li żamma kontra l-volontà tagħha. U kien akkużat ukoll b'serq aggravat minn karozza u li għamel ħsara fuq il-karozza. Fil-qorti ġie spjegat li l-vittma kellha problema bil-karozza. L-imputat der se jipprova jgħinha u waqt li kienet jagħmel dan allegatament għamel xi avvanzi fuqha. Robert Dimek ta' 49 sena u li m'għandux indirizz fiss baqa' jinżamm arrestat tal-li ammetta għal akkużi ta' serq aggravat tal-li daħal fi proprjetà mingħajr permess u għamel ħsara. Fil-qorti intqal li l-pulizija waslet għall-imputat wara rapport ta' oġġetti nieqsa u minn hemmhekk ġew elevati filmati mill-kameras tas-sigurtà. L-imputat skuża ruħu ta' dan l-att u saħansitra qal li jixtieq iħallas għall-ispejjeż li ġab miegħu ir-reat. Is-sentenza mistennija tingħata nhar it-tlieta li ġej. 8 irġiel Sudaniżi u miċ-Ċad li l-età tagħhom tvarja bejn 18 u 21 sena ingħataw sentenza ta' 6 xhur ħabs wara li ammettew li kienu qed iġorru dokumenti leġittimi iżda li mhumiex tagħhom. L-irġiel ġew arrestati fl-ajruport wara titjira minn Bologna u fuqhom kienu qed iġorru wkoll karta tal-identità Taljana li ma kienitx tagħhom. Fil-qorti intqal li l-irġiel xtraw id-dokumenti x'aktarx mingħand l-istess persuna għal 900 euro.